Għalhekk qed ngħidlek minnu fih qis l-Avukat Ġenerali illi tippubblika l-inkjesta kollha ħalli nkunu nafu eżatt x'qalet il-maġistrat u nkunu nafu eżatt imbagħad għalfejn damet 4 snin u nofs biex tikxef dik il-brimba fraudolenti u mafjuża illi firxet matul Malta u Għawdex f'dawn 11 sena ta' gvern korrott laburista. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech matul attività li saret is-sibt fil-għaxija fil-Munxar Għawdex bit-tema għalik. Waqt id-diskors tiegħu Bernard Grech qal li waqt iż-żjarat li jagħmel f'Għawdex in-nies li tkellmu miegħu esprimew tħassib kbir għal fatt li Robert Abela jidher li qata' qalbu mill-pajjiż dan apparti li ta' kuljum qed jattakka lill-ġudikatura u lill-maġistrati. Hawnhekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif Robert Abela baqa' siket dwar il-fatt li għandu aċċess għall-inkjesta maġisterjali li ħarġet ftit tal-jimilu, fatt li Abela stess ma ċaħdux meta s-sibt fil-għaxija kien mistoqsi mis-sit Lovin Malta. Taf illi fidejk għandek l-inkjesta maġisterjali u qed tuża biex inti tagħmel gwadan politiku issa lanqas għall-partit issa għalik innifsek kontra sħabek u kontra kulħadd. Intant Bernard Grech fakkar li l-Partit Laburista kiser il-weda li jirranġa numru ta' toroq fil-fatt għaddew is-snin u dawn it-toroq għadhom l-istess. Dan fil-waqt li fakkar li l-poplu mhuwiex priorità għal Robert Abela tant li froda lil poplu 400 miljun euro mingħajr ma sar l-ebda investiment fis-saħħa. B'kuntrast il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jinsisti li jinbena star ġdid għall-Awċin. Il-qorti konfermat illi kellek l-ogħla uffiċjali fil-gvern tal-Labor illi nqabdu mill-qorti u konfermaw fl-appell illi kienu kompliċi ma' frodisti barranin tawhom 400 miljun u aktar u daw suppost għamlu sptar ġdid ġewwa Għawdex u ma sarx. Suppost illi kellhom jirranġaw St. Luke's u jġibuh state of the art u m'għamlux. U kellhom jagħmlu investimenti oħrajn u m'għamluhomx. Kellhom ukoll jonfqu 200 miljun minn tagħhom daw u m'għamluhiex laqqas. U ħaġa tal-iskantament x'għamel il-Labor baqa' itihom il-miljuni kull sena. Bernard Grech sostna li se jkompli bil-kuntat kontinwu man-nies bilan il-Partit Nazzjonalista jkompli jfassal politika bil-poplu Malti u Għawġi fiċ-ċentru tagħha. Min-naħa tagħha l-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Norma Camilleri saħqet fuq l-importanza li nissalvagwardjaw l-ambjent ta' pajjiżna kif ukoll il-bżonn li niżiraw aktar siġar dan apparti li sostniet il-ħtieġa ta' fizzjoni fit-tul għal Għawdex titjib fil-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer għaliex preżentament il-gvern ta' Robert Abela qed ipoġġi l-Għawċin fit-tieni klassi b'vapur second hand. Fid-diskors tiegħu il-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Aġus fakkar il-Partit Laburista qatt ma bena l-isptar ġdid f'Għawdex tant li numru ta' pazjenti ikollhom imorru Malta għall-intervent u saħaq li l-Għawċin ħaqhom aħjar fost l-oħrajn titjib fit-trasport u aktar opportunitajiet għaż-żgħażagħ.